Ewangelium. Għari mill-Evangelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxiepli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu m'għandhomx inbit u Ġesu qalilha x'hemm bejni u bejnek mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tasa' xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtulu u daq l-ilma mibdul f'inbit. U billi ma kienx jaf mnejn ġie għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li jagħmel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxiepli tiegħu emmnu fih. Il-kelma tal-Mulej. Kien kważi bħal dal-ħin 138 sena ilu meta xebba Karmela Grima li kienet toqgħod tefa' ta' ġebla minn hawnhekk dar tagħha wara s-santwarju fl-Arb kienet għaddejja fl-età ta' 45 sena kienet għaddejja minn quddiem is-santwarju hawnhekk minn quddiem il-kappella ma kienx hawn din il-knisja li qed naraw illum bajnejna. U ju kienet ser tibqa' sejra lejn id-dar tisma' lil min isejħilha ejja ejja. U terġa' tisma' ejja ejja għax jista' jkun illi jiġi żmien li ma tistax tiġi, ma tkunx tista' tiġi. U tidħol fil-kappella ta' ġewwa li hawn warajna. U Marija titloba mill-kwadru. Titloba biex tgħid biex titlob 3 sliema u qaddisa fġieħ it-3 ijiem li l-ġisem tagħha għad fil-qabar. Din l-istorja li qegħdin nfakru llum li qegħdin niċċelebraw illum mhix storja tal-bieraħ, mhix storja tal-passat, imma storja tagħna. Storja tagħna mhux biss għax dalgħodu qegħdin hawn,
f'dan is-santwarju li huwa kalamita għal Gżejjer Maltin. Għax jiġbed lil kulħadd imma b'mod speċjali lil min hu l-iktar fil-bżonn. Imma hija storja attwali, hija storja tagħna għax dak li ġara lil Karmni mingħajr ma nafu, mingħajr ma aħna konxi biżżejjed jiġri lili, jiġri lilek, lil kull wieħed u lil kull waħda minna. X'ġara aw ġew, x'ġara? Instema leħen. Instema leħen. Alla jitkellem permezz ta' Marija. Ejja, dik lejja. Illi Marija titlob lil Karmni mhix biss ejja għandi jiena l-omm, imma ejja għand-tibni, ejja għand Ġesu. Għax Marija għandha missjoni waħda. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Interessanti il-Vanġelu li għadna kif smajna. Għaliex għax jiddeskrivi ftit ir-realtà tal-umanità. Kulħadd għaddej b'xogħlu u x'hekk aħna kulħadd għaddej bl-inkwitt tiegħu, bit-taħbit tiegħu. Forsi minn hawnhekk issa min jaf fejn sejrin, kulħadd għandu l-ġurnata tiegħu x'irid jagħmel, forsi min ġie minn Malta ġie biex jistrieħ ftit, jaqta' ftit. L-oħrajn jerġgħu jmorru jkomplu x-xogħol tagħhom. Kemm sabiħa id-deskrizzjoni ta' Alla fuq l-umanità, kemm jara b'mod sabiħ, kemm jarana b'mod sabiħ. Tafu kif iqisna Alla tagħna. Tafu kif iqisa relazzjoni tagħna miegħu u relazzjoni tiegħu magħna, qisha dak it-tieġ ta' Kana. Dak it-tieġ ta' Kana. U l-arus u aħna l-arusa. U jitfernes Alla, jieħu għalih Alla jekk aħna ma nkunux kuntenti. U Marija wkoll tidħol fin-nofs għax tixtieq li jkollna l-inbejt tal-ferħ. U tidħol fin-nofs Marija. Forsi mhux il-ferħ li nimmaġinaw aħna li nittamaw aħna. Forsi kultant inwaħħlu rasna, nwebsu rasna fil-ferħ kif nimmaġinaw jew naħsbu aħna fil-pjanijiet tagħna, fl-iskopijiet tagħna, f'dak li hu l-iktar importanti għalina. Forsi mhux hemmhekk qiegħed il-ferħ li jrid jagħtina Alla, forsi qiegħed x'imkien ieħor. Imma relazzjoni tagħna miegħu mhix xajr dan it-tieġ, mhix xajr din l-erusija. Alla li hu innamrat magħna. U għax hu innamrat magħna, allura dak li jagħmel ma' Karmni jagħmlu miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minnha. X'jiġifieri? Jekk Alla jitkellem permezz ta' Marija mill-kwadru u Karmni Grima tisma', Alla illum jikellem lili u lilek mill-kelma tiegħu. Forsi mhix il-kelma imlisna, il-kelma li ssir vuċi u li tismaħħa li toħroġ mill-fom kif ħarġet dik mill-kwadru lil Karmni, imma l-kelma miktuba. U daqskemm kienet qawwija dik il-kelma li Karmela ssemet mill-kwadru daqshekk ieħor. Hi qawwija biex ma ngħidx iktar. Hi qawwija l-kelma ta' Alla li nisimgħu. Meta aħna npoġġu idnejna u nippruvaw nisimgħuha tassew. Bħala kelma mhux li tinformana, mhux li tgħidilna xi ħaġa fuq Alla, imma li tiffurmana, imma li tkellemna fil-qalb, li bil-mod il-mod tagħtina forma, tagħti forma lill-qalb tagħna. Min kellima lil Karmni? Kelmita mara, kelmita Marija, u mini Marija? Marija hija l-om, hija l-om. Imma ma ninsewx li mhix biss l-om tagħna, imma l-om ta' Ġesu. U allura fl-interess kollu ta' Marija li aħna nkunu waħwa veri ta' Ġesu, għamlu dak li jgħidilkom hu. Fl-interess ta' Marija, fl-interess tal-om li aħna nkunu tassew ħbieb intimi tal-persuna ta' Ġesu. Tantu hekk li Marija fil-Vanġelu għandha diversi espressjonijiet qawwijin. Titkellem hi, pereżempju ħudu l-Manifika, truħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. Imma mhux biss, għandha wkoll din l-espressjoni qawwija li tgħid lil qaddejja tat-tiġ ta' Kana u tgħidha lilna għamlu dak li jgħidilkom hu. Fi kliem ieħor jekk tridu l-inbejt il-ġdejd, jekk tridu l-ferħ fil-familja tagħkom, fil-familji tagħna, m'hemmx triq oħra
Aħna nfittxu diversi toroq tal-ġejt, tal-flus, tas-suċċess ta' wliedna, ta' relazzjonijiet sublimi, ta' popolarità. Nfittxu 1000 triq. 1000 triq. Imma dejjem nibqgħu nfittxu għaliex għax dejjem tonqos xi ħaġa. Sakemm ma nieqfux fil-kelmiet ta' Marija, għamlu dak li jgħidilkom hu. Lil min kelmet din il-mara l-om Marija, kelmet lil Karmni Xebba. Xebba, il-mara bin-nieqes Xebba. Xebba, il-mara bil-vojt. Xebba, simbolu sinjal tal-faqar, sinjal ta' dawk tal-aħħar. Xebba, sinjal ta' dawk li huma mitluqa, sinjal ta' dawk li huma emarġinati. Xebba, waħda minn tal-aħħar fost il-poplu. Il-poplu ma kelmitx, Marija ma kelmitx lil xi jisqof jew lil xi saċerdoti intelligenti u importanti jew lil xi kapijiet tal-pajjiż le. Imma Marija kelmet lil mara sempliċi. Xebba. Interessanti anke l-età 45 sena, aħna nafu li hija età kritika. Għaliex kritika? Ħarsu il-knejjes tagħna u staqsu, osservaw kemm ikun hemm nies ta' nofs l-età, tal-età tan-nofs, kemm ikun hemm minn dawn in-nies? Bejn is-16 u s-60 sena. Tgħidu li kemm qed tagħmilna xjuħ, le, naf li hawn uħud minnkom li jinsabu proprju f'dik il-bracket tinkwetawx. Imma kemm minna li qegħdin f'dejn l-età tan-nofs jinteressana fil-kelma ta' Alla. Jinteressana fil-istejl ta' Alla kif inkunu kuntenti fil-ħajja tagħna. Huwa żmien meta nħossuna ftit sidin tagħna nfusna mhux hekk meta nilħqu l-maturità u meta kista jkun fuq it-tmun ma rridu l-ħadd iktar ħlief lilna nfusna. Mmexxu aħna. Interessanti tolqotni dil-età ta' Carmela Grima, 45 sena. Il-Vanġelu għandu kelma għal kulħadd, anki għal min ma jħossx il-bżonn tiegħu. U interessanti wkoll dak li tgħid Carmela, dak li tgħid il-Madonna lil Carmela. Ejja għax jista' jkun li jiġi żmien li ma tkunx tista' tiġi. Kemm tolqotni. Mara ta' 45 sena u Marija mill-kwadru qed tgħidilha ejja għax jista' jiġi żmien li tkun tixtieq tiġi u ma tistax tiġi. Kemm tagħmel sens? Din l-istedina ta' Marija. Għalina li aħna mħabbtejn li għandna ħafna x'namlu. Forsi mhux ta' bxejn is-santwarju ta' Pinu, il-lowm huwa kalamita tal-Gżejjer Maltejn. Forsi mhux ta' bxejn is-santwarju ta' Pinu għadu ganċ, għadu pont, forsi f'saħħtu jew forsi dajjef tal-bniedem Alla, ta' dan it-tieġ, ta' dan il-kuntratt, ta' dan it-tieġ ta' Kana. Forsi mhux ta' bxejn dan kollu. Forsi mhux ta' bxejn Marija tibqa' il-pont, il-bridge, kultant rari tal-laqa tal-bnedmin ma' Alla, tal-laqa anki tagħna l-Awċejn u l-Maltejn ma' Alla. Ejjew nieħdu l-opportunità kemm dawk li jfrekwentaw sikwejt dan it-tempju kif ukoll kull dar ta' talb li għandna fi gżiritna, imma mhux biss. Ejjew dawk ukoll li jmissu mas-sagru darba kultant. Ejjew nisimgħu l-kelma ta' Marija biex il-ġrajja ta' Pinu ma nħalluwiex ġrajja ta' 138 sena ilu, imma ssir il-ġrajja tal-lowm għalik li qiegħtaw għalija, għalik li qiegħed tisma' minn fuq il-mezzi tax-xandir. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Jekk tridu engage date, jekk tridu ferħ, jekk tridu għena fil-familja, forsi mhux ta' bxejn, fil-familja, it-tiġ ta' Kana fi żmien meta
għaddejjin minn kriżi fejn jidħlu relazzjonijiet mhux biss familjari ma' kull tip ta' relazzjoni. Fi żmien li fih il-pandemija ma nitniex minn naħa, imma minn naħa l-oħra tgħinna niskopru iktar is-sbuħija u l-kobor ta' relazzjoni umana. Ejju nħallu lil Marija tagħmel miegħek ma' kull wieħed u kull waħda minna dak li għamlet ma' Karmni bħal dal-ħin 138 sena ilu. Kif? Jekk kienu int nisimgħu bis-serjetà inħallu tidħol mhux biss f'widnejna, mhux biss f'moħħna, imma f'qalbna u f'kull kantuniera ta' ġisimna il-kelma tagħha li qalet lil qaddejja. Għamlu dak li jgħidilkom hu. Li kienet il-qaddejja li tal-mulej, kienet tifhem, kienet taf li ma hu l-aħjar mod, li ma huma l-aħjar modi kif tinżamm relazzjoni sħiħa mal-missier.